Riċerki juru li min ikollu x-xorti li jilħaq l-età tal-pensjoni huwa importanti li b'għaddej u jżomm ruħu attiv tul il-ġurnata kollha. Dment li persuna tkun għadha tiflaħ għandha ssib il-ħin biex tagħmel xi tip ta' eżerċizzju fiżiku biex bekk ma tistaġnax. Joanna Kwas għandha 86 sena, tgħix il-Ġermanja u sa minn età żgħira kellha għal qalba kull tip ta' sports l-iktar il-ġiri u l-yoga. Fi żmien kienet ukoll għalliema tal-edukazzjoni fiżika. Minħabba li hija omm iddedikata u fl-istess ħin mara tad-dar, bdiet il-ġinnastika tard f'ħajjitha meta qabżet il-50 sena. Ħadet sehem fl-ewwel kompetizzjoni tal-ġinnastika għall-ewwel darba fl-età ta' 56 sena. Hija rebħet 11 il-medalja u hija iċ-champion tal-ġinnastika f'pajjiżha stess u meqjusa bħala l-iktar persuna anzjana attiva li tipprattika il-ġinnastika fid-dinja. Illum il-ġurnata hija sodisfatta li isimha iddaħħal ukoll fil-ktieb tal-Guinness World Records ta' din is-sena. Huwa importanti immens li meta nixjieħu nibqgħu dejjem attivi. Għalhekk jekk qbistu 60 sena u tridu tibqgħu b'saħħitkom u tħossukom sew, naħseb li tagħmlu tajjeb u tieħdu l-eżempju ta' Joanna Kwas u tibdew tagħmlu xi forma ta' eżerċizzju.